Kif imwiet infetħu l-applikazzjonijiet tal-iskema tal-loti ta' rifużjoni tat-taxxa ta' reġistrazzjoni. Din l-iskema tot tal-vetturi reġistrati u liċenzjati għall-użu personali li nxtraw bejn l-1 ta' Mejju 2004 u l-31 ta' Diċembru 2008. Il-formuli tal-applikazzjoni jistgħu jinkisbu minn fuq is-sit ta' Transport Malta www.transport.gov.mt mill-uffiċini ta' Transport Malta f'Samezon, il-Furjana, il-Marsa u r-Raba Tawdex kif ukoll mill-Kunsilli Lokali u l-Ministeri. L-iskema tapplika l-ewwel sit reġistrat tal-vettura u li jkun xtara l-vettura matul il-perjodu msemmi, irrispettivament jekk il-vettura tkun xada fil-possess tiegħu u rispettivament jekk il-vettura ġietx mibjuha jew skrepjata. Kull persuna hija eleġibbli sa massimu ta' 3 vetturi. Għal iktar informazzjoni l-pubbliku jista' jċempel fuq 80072373 jew jibgħat email fuq grantscheme.tm@transport.gov.mt. L-applikazzjonijiet għandhom jaslu għand Transport Malta sa mhux aktar tard mit-28 ta' Marzu. Dawk li ftit ta' snin ilu kienu nkitbu biex ikunu fost il-grupp kbir ta' persuni li ħadu l-każ il-qorti xorta waħda jridu japplikaw biex ikunu jistgħu igawdu minn din l-iskema.